Wara xhur ta' stennija u tkaxkir tas-saqajn min-naħa tal-Gvern sa fl-aħħar il-qwiebel u l-infermieri issa se jkollhom ftehim settorjali ġdid. Dan wara vot li ttieħed matul konferenza ġenerali straordinarja tal-MUMN li saret il-ġimgħa fil-għaxija. Vot li fih 87% tal-infermieri u l-qwiebel approvaw dan il-ftehim settorjali. Fi stqarrija l-MUMN qalet li dan il-ftehim jinkludi ħafna mill-proposti tagħhom, ftehim settorjali ġdid li l-MUMN se tiffirma mal-Gvern u se jintroduċi inċentivi ġodda li jħeġġu liż-żgħażagħ jaħdmu bħala infermieri u qwiebel. Il-ftehim għandu fis-seħħ 5 snin u fost dawn l-inċentivi hemm is-sitt sigħat żejda li l-infermieri u l-qwiebel jaħdmu bħala parti mir-roster issa li se jitħallsu bħala overtime u mhux brata fissa kif dejjem kienet mis-snin 70. Kwalunkwe sistema ġdida tal-IT bħas sistema ta' tqassim ta' droga robotika ma tistax tiġi imposta fuq l-infermiera u l-qwiebel sakemm ma jkunx hemm qbil mal-MUMN. Ġew introdotti wkoll allowances ġodda lil gradwati l-ġodda sabiex jattiraw jibqgħu hemm l-infermiera u l-qwiebel. Żieda fl-allowances għall-iżvilupp professjonali kontinwu, allowance ġdida li tinċentiva lill-infermiera u l-qwiebel biex jirċievu aktar renumerazzjoni meta jaħdmu overtime. Żieda fl-allowances ukoll eżistenti li jappartjenu għal gradi tal-infermiera u l-qwiebel u tnaqqis mill-allowances dovuti għas-sick leave ma jibqax fis-seħħ meta ma jkunx hemm abbuż mis-sick leave. Dan huwa pass sinifikanti wara li s'April li għadda, il-Gvern baqa' jirreżisti li jsiru t-tibdiliet li bdiet titlob il-Union. Dakinhar il-membri kienu insistew li l-ftehim ma kienx aċċettabbli, tant li vvutaw b'saħħa kontrih. Intant f'kummenti mal-medja Laburista, Robert Abela saħaq li l-Gvern ta' raġun lill-MUMN ċoje li hemm bżonn li jattiraw aktar nies lejn il-professjoni tal-infermier. Dan ifisser li l-Union kellha tagħmel xhur sħaħ tappella lill-Gvern tal-Labor dwar dan il-bżonn sabiex fl-aħħar qam u rrealizza wara li ġab settur sieħ għal kubteħ.